L-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex nediet il-viżjoni soċjo-ekonomika għal 10 snin li ġejjin li se sservi ta' pjan biex l-inizjattivi, proġetti u miżuri li se jiġu implementati f'Għawdex fil-futur isiru b'mod li jirrispettaw l-istess strateġija li se titfassal għal Għawdex mill-Lawċin. Din l-istrateġija hija msejsa fuq 8 oqsma ewlenin li varjaw minn żvilupp soċjali għal titjib fl-infrastruttura u l-ħolqien ta' niċeġ ekonomiċi ġodda bilan li jissaħħaħ il-karattru distint tal-gżira ta' tliet għoljiet u tkun imħejja għal-futur. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Mario Borġ qal li l-istrateġija għandha lan li tara li l-Għawdex jibqa' distint minn Malta fl-istess waqt li imma jkomplu jinħolqu l-opportunitajiet f'din il-gżira. Qegħdin nipproponu viżjoni u qegħdin nipproponu numru ta' miżuri 8 b'kollox. Nixtiequ li l-pubbliku ġenerali jipparteċipa kif ukoll l-stakeholders kollha li għandhom interess f'Għawdex. Iċ-Chairman tal-istess awtorità, Sur Michael Grech, stiden lil pubbliku biex iwassal l-idejat tiegħu. Dan id-dokument qed juri l-miri u l-istrateġiji li jixtieq Għawdex juża f'dawn l-10 snin li ġejjin biex kemm jista' jkun inġibu lill-gżira dejjem il-qudiem u għall-aħjar. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri innota li peress li l-istrateġija se tkun infassla mill-Lawċin stess, wieħed jista' jifhem aħjar il-bżonnijiet u l-isfidi li jeżistu. Din hija proprju il-mod ta' kif qed jimxi dan il-Gvern anke permezz tal-awtoritajiet tiegħu sabiex fl-aħħar mill-aħħar il-politika għal Għawdex f'dan il-każ għal Għawdex tkun proprju mfassla minn nies tal-istess lokal tal-Gżira Għawċija. Id-dokument dwar din l-istrateġija jinsab fuq is-sit tal-Awtorità grda.mt. Kull min jixtieq jgħid tiegħu jista' jibgħat email fuq consultations.grda@grda.mt jew jimla formula li tinsab fuq is-sit tal-Awtorità. Il-proċess ta' konsultazzjoni jintemm fl-aħħar ta' Wissu.